Il-pastoralità għandna tifisserra fuq 4 azzjonijiet. Nilqgħu, nakkumpanjaw, niddixxernu u nintegraw. Din hija attitudni pastorali li għandna nagħmluha ma' kulħadd dejjem mal-familji kollha. Pereżempju, anke meta jitkellem dwar it-tnissej tal-wlied, l-eżortazzjoni titkellem minn dixxeriment. Anke meta jitkellem dwar persuni tal-istess sess, għandna nakkumpanjawhom, ngħinhom jiddixxernu u nintegrawhom. Inklużi ma' dawk il-familji midruba. Il-Papa jibdel għanikoda. Huwa importanti il-divorzjati li qed jgħixu f'rabta ġdida ngħinuhom iħossuhom parti mill-Knisja li mhumiex skomunikati u mhumiex meħdusa bħala tali. Għaliex jagħmlu dejjem parti mill-xirka mill-komunjoni ekklesjali. Dan is-sitwazzjonijiet jitolbu discerniment attent u akkumpanjament ta' rispett kbir fejn jiġi evitat kull lingwaġġ jew atteġġament li ġalu jħossuhom iddiskriminati u li jippromovi is-sem tagħhom fil-ħajja tal-komunità. Li tieħu ħsieb tagħhom, ikkompli il-Papa, għall-komunità nisanija ma jfissirx li qed tiddajjef il-fidi tagħha jew ix-xhieda tagħha fuq l-indissolubilità ta' żwieġ. Anzi, propra dik l-għoża hija tesprimi l-imħabba tagħha. U f'parti oħra, jerġa' jtenni nikwotu. Il-Knisja għandha ssieħeb b'attenzjoni għoża lill-wlieda l-aktar dgħajfa, mill-quta, mill-imħabba miġruħa u mifnija. U tagħtihom lura il-fiduċja bit-tama. Bħad-dawl ta' fanal ta' port jew ta' mużbieħ biex jewwef f'nofs il-lejl biex id-dawl lil dawk li tilfu it-triq jew inqabdu f'nofs mal-tempata qalila. Ma ninsewx li spiss il-ħidma tal-Knisja tixbaħ lil dik ta' sptar fil-kamp tal-gwerra. End of quote. Il-Papa japplika ukoll il-loġika ta' l-integrazzjoni fir-rigward ta' dawk l-insara li jikkwabitaw jew li assumew biss impenn ta' żwieġ ċivili. Li kwota. Dawn is-sitwazzjonijiet kollha għandna naffrontaw b'mod kostruttiv u nippruvaw nibdluhom f'opportunitajiet ta' mixja lejn il-milja ta' żwieġ u tal-familja fid-dawl tal-Vanġelu. Irridu nilqawhom u nakkumpanjawhom b'sabar u delikatezza. Dawn il-persuni ma nistgħux nibqgħu ngħinuhom billi sempliċement napplikaw in-normi ġenerali għas-sitwazzjoni tagħhom hekk li nkunu qiesna qegħdin inwaddu il-ġebel kontrihom. Ma nistgħux nikkwota insolvu kollox billi napplikaw normi ġenerali jew naqbdu xi riflessjonijiet teoloġiċi
u nisiltu minnhom konklużjonijiet eċċessivi. Fil-waqt li jsejjes l-argument delikat imma meħtieġ fuq intuizzjoni ta' San Tomas d'Aquino, il-Papa jgħid li koda huwa żbaljat li nieqfu biss biex naraw jekk l-email ta' persuna jissodisfax jew le xi liġi jew norma ġenerali. Għax dan mhux biżżejjed biex niddixxernu u nassiguraw li hemm fedeltà sħiħa lejn Alla fil-ħajja konkreta ta' dik il-persuna. Nitlob bil-ħerra sabiex dejjem nżommu quddiem għajnejna dak li għallimna San Tomas d'Aquino u li dan it-tagħlim nagħmluh tagħna ħalli napplikawh fit-discerniment pastorali. Jgħidlek San Tomas, minkejja li fil-ħwejjeġ ġenerali hemm ċertu neċessità aktar ma wieħed jinżel fil-ħwejjeġ partikolari aktar issejf indeterminazzjonijiet. Fil-kamp prattiku mhijiex l-istess għal kulħadd il-verità jew in-norma prattika in relazzjoni mal-partikolari, imma biss in relazzjoni ma' dak li hu ġenerali. U anke fost dawk li jaċċettaw l-istess norma prattika għal każijiet partikolari, dejjem mhijiex magħrufa l-istess minn kulħadd. U aktar tikber l-indeterminazzjoni, aktar ma tinżel fil-partikolari. Huwa minnu li n-normi ġenerali jippreżentaw it-tajjeb li m'għandux jiġi imwarrab jew traskurat. Imma fil-formulazzjoni tagħhom ma jistgħux iħadnu is-sitwazzjonijiet partikolari kollha. Fl-istess ħin irridu ngħidu li propju għal din ir-raġuni dak li jagħmel parti minn disċerniment prattiku quddiem sitwazzjoni partikolari ma jistax jitolla għal livell ta' norma. Jiġifieri dak ikun għal każ partikolari. Dan mhux biss iwassal biex tinkollu każistika insapportabbli imma tpoġġi għal riskju il-valuri li jridu jiġu mħarsa bl-akbar attenzjoni. End of quote. Għalija dan huwa paragrafu kardinali tal-eżortazzjoni għax jimmarka il-passaġġ minn morali normattiva għal waħda aktar personalistika. Il-liġijiet xorta waħda hemm ħtieġa tagħhom jibqalhom il-valur pedagoġiku tagħhom. Imma il-formulazzjoni tagħhom weħida jew l-eżiġenzi oġġettivi tagħhom mhux dejjem huma biżżejjed biex wieħed jirregola ir-rapport tiegħu ma' Alla. Dan il-kontest il-kuxjenza għandha fakultajiet u fl-istess ħin responsabbiltajiet għolija ħafna. Però ħafna drabi aħna inkwantu niġu mitluba biex ndawru l-kuxjenzi u rejtna li aħna diffidenti fil-konfront tal-kuxjenza tal-oħrajn. Wazzardajna nieħdu post il-kuxjenza ta' ħaddieħor. Dan huwa bors serju ħafna. Il-Papa jgħid li jinsibuha bit-tqila
biex nagħtu spazju lill-kuxjenza tal-fedili. Li ħafna drabi iwieġbu bl-aħjar mod possibbli għal-manġiel għal il-limiti tagħhom. U jistgħu imexxu quddiem id-disċerniment personali tagħhom quddiem sitwazzjoni li fija jitkissru l-iskejl. Aħna msejħin biex niffurmaw il-kuxjenzi u mhux nippretendu li neħduhom posthom jgħid il-Papa. F'passaġġ ieħor il-Papa jispjega li l-kuxjenza għandha funzjoni li tmur lil minn waħda ta' karattru normattiv. Nikol. Kuxjenza imdawla, informata u akkumpanjata mid-disċerniment responsabbli u serju tar-raj, tista' mhux biss tara li sitwazzjoni ma tweġibx oġġettivament għall proposta ġenerali tal-Evanġelu, imma tista' anke tara b'sinċerità u onestà dik li fil-mument preżenti tista' tkun it-tweġiba ġeneruża li tista' tiġi offruta lill-Alla. U tiskopri b'ċerta sikurezza morali li dik l-għodja li Alla nnifsu qiegħed jitlob għal komplessità konkreta tal-limiti minkejja li jagħti jiġu b'mod l-ideal oġġettiv. Passaġġi impegnattivi fi kliem ieħor meta jħaddem il-kuxjenza jinsran jħares lejn il-qagħda tiegħu bl-għajnejn tal-Kristu tal-Edeni. Bħala għannuna lill-persuna biex l-għażliet tagħha ma jkunux deċiżjonijiet suġġettivi jew sempliċi adattament għaċ-ċirkustanzi. Il-Knisja tipproponi id-disċerniment. L-eżerċizzju tad-disċerniment patrimonju tal-ispiritualità injazzjana jikkonferma kemm l-istorja, il-kuntest tal-persuna li semmejtu iktar quddiem huma fatturi determinanti biex wieħed jasal għal jsejb x'inhi r-rida Alla għalih illum. Hemm il-ħsieb bioloġiku. L-eżortazzjoni titkellem minn żewġ aġenti li huma jinnejt obbligati jagħmlu dan id-disċerniment quddiem is-sitwazzjonijiet li jkunu f'kuntrast ma' żwieġ nisani. Hemm id-disċerniment pastorali. U kif tindika l-kelma pastorali fisser huwa disċerniment li jagħmel il-pastore. Ir-rajta der-rieħ. Allura aħna. U hemm id-disċerniment personali li trid tagħmel il-persuna involuta f'dawn is-sitwazzjonijiet biex tara x'inhuma r-responsabbiltajiet morali tagħha. Huwa evidenti li hawnhekk għandna l-pedagoġija tal-eżerċizzji spiritwali ta' Sant'Ignazju li huma metodu li jgħin lil min qiegħed jiddixxerni biex gradwalment pass wara ieħor, ġurnata wara oħra, jagħmel esperjenza ta' ġised b'hekk isib ir-rieda Alla għalih. M'għandniex nitkellmu mill-gradwalità tal-liġi, imma il-gradwalità tal-għarfien. Dan id-discerniment dik l-eżortazzjoni jista' jsejjer fuq żewġ livelli. Fil-foru internu non sakramentali
Allura il-counseling u fil-foro internu sakramentali u allura għandna il-qrar. Ħafna drabi disċerniment jibda fil-foro interni non sakramentali imbagħad iwassal jew jista' jwassal għas-sakrament tal-qrar. Għaliex ma nistgħux nippretendu illi fil-qrara biex hekk nagħmlu dan il-proċess impegnattiv u jitlob iż-żmien. F'dawn il-każijiet, is-saċerdoti huma fil-mejl li jakkumpanjaw lill-persuni interessati fit-triq tad-discerniment. Nikwotu dan huwa itinerarju ta' akkumpanjament u ta' discerniment li jorjenta lil dawn il-fidili biex jarfu fil-kuxjenza tagħhom u quddiem Alla il-qagħda li jinsabu fiha. Il-kollokju mas-saċerdot fil-for interno jgħin biex jissawwa ġudizzju konkret fuq dak li qed ixekkel il-possibilità ta' sehem iżjed sħiħ fil-ħajja tal-Knisja u fuq il-passi li jistgħu jiffavorixxu u jsaħħu dan it-tisħiħ. Dan id-discerniment mhux maħsub biex tiġi applikata il-norma ġenerali għas-sitwazzjoni. Imma bħala għajnuna ħalli il-kuxjenza tasal biex tara il-beni possibbli in sitwazzjoni. Anke jekk dak il-beni possibbli ma jkunx jaqbel b'mod sħiħ mal-Vangelu. Ikun. Anzi, kif diġà qedna, u ħanerġa' nirripeti s-silta li diġà qedna, il-kuxjenza tista' mhux biss tara li s-sitwazzjoni ma tweġibx oġġettivament għall proposta ġenerali tal-Vangelu, imma tista' anke tara b'sinċerità u onestà, huma preżenti s-sinċerità u onestà, dik li fil-mument preżenti tista' tkun it-tweġiba ġeneruża li tista' tiġi offruta lil Alla u tiskopri b'ċerta sikurezza morali li dik hija l-għodja li Alla nnifsu hija jitlob għal il-komplessità konkreta tal-limiti minkejja li għad mhijiex mod sħiħ l-ideal oġġettiv.